Ġiet inawgurata sala li se tintuża l-skopijiet differenti miż-żgħażagħ tal-General Workers Union dan waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-General Workers Union Youths li temmet il-proġett bl-isem ta' Enhancing Our Core li kellu lan li jsaħħaħ il-ħidma taż-żgħażagħ imsieħba fil-Union. Dan il-proġett kien iffinanzjat mill-iskema tal-2018 għal proġetti minn għaqdiet volontarji. Is-Segretarju tal-General Workers Union Youths stqar li dan il-proġett kompla jinvesti fil-ħidma volontarja taż-żgħażagħ permezz ta' 6 korsijiet b'temi diversi. Għamilna training għal diversi membri minn tagħna sabiex isaħħu l-abiltajiet tagħhom għal fuq il-postijiet tax-xogħol bħalma huwa customer care pereżempju u anke time management. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ Sport u Għaqdiet Volontarji Clifton Grima saħaq fuq l-importanza tal-kollaborazzjoni fejn jidħol il-volontarjat. Aħna din nuru li bil-volontarjat irridu nilħu għanijiet strateġiċi ma' numru ta' partners. Illum qegħdin naħdmu jitfit mal-General Workers Union sabiex naraw li żgħażagħ jkollhom pjattaforma li fuqha jkunu jistgħu jiżviluppaw b'mod sħiħ sabiex ikunu jistgħu jagħmlu l-avanzi tagħhom fil-ħajja ta' kuljum. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.